Għal-Prim Ministru Joseph Muscat il-kliem tal-predeċessur tiegħu u llum kap tad-delegazzjoni tiegħu fil-Parlament Ewropew Alfred Sant mhux diskors salvaġġ u lanqas għandu lok għal xi azzjoni. Bit-bissima fuq wiċċu daqs li kieku xejn mhu xejn meta mistoqsi minn Net News, Muscat riġa' evita milli jikkundanna direttament kliem Sant. U naħseb irridu nħeġġu lin-nies tagħna jagħtu in-nies Maltin u Għawġin jagħtu l-verdett tagħhom fuq dil-ħaġa b'mod qawwi u b'mod sod. Għalli ġej jiridu jkunu għaddejjin blajta antika, blajta qawwija, sinna għal sinna u għajna lajn, bla kantunieri, u għalli ġej għal kull sinna rridu sinna u għal kull għajn irridu għajn. Dik hija l-attitudni tiegħi. Naf li tinħass violenti f'da żminijiet, salvaġġa f'da żminijiet, ma hemm bżonn. Diskors li baqaddej bil-barka ta' Joseph Muscat innifsu li prova jxejjen din lajta violenti. Tikkundanna iva jole, kliem Dr. Sant tal-sinna u sinna n-nalaj. Mhuwiex il-klim li kikun uża jien. Iva jole, Premess. Qed ngħidlek mhuwiex il-klim li nuża jien. Tikkundanna? Mhuwiex il-klim li nuża jien. Issa Alfred juża il-klim li għandu jaħseb u li għandu juża jien nuża. X'inhu daqshekk diffiċli Premess biex tikkundanna jew le? Qed ngħidlek għax weġibtek u m'għoġbotek xi tweġiba forsi. Iva jole. Qed ngħidlek, dan mhuwiex il-klim li kikun uża jien. Mistoqsi mill-ġdid Muscat saħansitra prova jnaqqas mill-gravità ta' kliem Alfred Sant. Dan kif u maħax li dan il-kliem jista' jkun salvaġġ minkejja l-għadab tan-nies. Ma dal-kliem ġie salvaġġ kif iddeskrivuhu stess. Salvaġġ minn qed tgħid dal-affarijiet. U minn fuq kompla billi qal li ma jara li hemm l-ebda lokalazzjoni fil-konfront ta' kliem l-eks mexxej soċjalista għax kontu dan hu każ ta' libertà tal-espressjoni u s-saltna ta' dritt. Ħadħux formatazzjoni għal dak dan. Mela m'għandniex il-freedom of speech dan il-pajjiż ġieħ kemm hemm mhux. It-tnejn filgħodu f'Villa Bigi, post li gawda minn proġett estensiv ta' restawr fi żmien gvern nazzjonalista, Muscat u żewġ deputati mexxejja soċjalisti ippreżentaw uffiċjalment lil kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fosthom Alfred Sant b'Muscat innifsu jidher komdu jieħu ritratti waħdu mal-predeċessur tiegħu.